It-tlieta filgħodu, l-ambjent quddiem il-Junior College fl-Imsida kien ferm differenti mis-soltu fejn wieħed seta' jinnota nuqqas kbir ta' studenti li normalment ikunu diħlin għal-lectures tagħhom. Dan seħħ minħabba li l-letturi tal-Junior College komplew bl-istrajk li beda tnejn minħabba li l-gvern qed jibqa' jinjora t-talba tagħhom biex jikkonkludu n-negozjati biex jidħol fis-seħħ ftehim ġdid, ftehim kollettiv li skada f'Diċembru ta' 3 snin ilu. It-tnejn waqt konferenza tal-aħbarijiet l-MUT saħqet li l-awtoritajiet qed iġibu skuża bl-instabilità fil-Ministeru tal-Edukazzjoni wara t-tibdil ta' 4 ministri sabiex jevitaw li ssir xi forma ta' ftehim. Il-President tal-MUT Marco Bonnici saħaq li minkejja dan l-istrajk, is-sitwazzjoni fil-Junior College għada l-istess u l-MUT għada qed tistenna li jkollha diskussjoni mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Marco Bonnici stqar ma' Net News li l-4 lezzjonijiet fil-Junior College ser isiru b'mod normali, iżda l-MUT ser tkun qed tkompli bid-direttivi li kellha qabel dan l-istrajk fil-waqt li ser tkun qed tlaqqa l-membri tagħha biex tiddiskuti x'ser ikun il-pass li jmiss. Minnaħa tagħha fi stqarrija l-Università ta' Malta saħqet li fil-waqt li hi tibqa' impenjata li tilħaq ftehim li jkun ta' benefiċċju għall-membri tagħha fil-Junior College hija tennit l-obbligu tagħha li tipprovdi pakkett komprensiv attrajenti li jkun ġust u trasparenti u li jirrispetta r-responsabbiltajiet tagħha bħala istituzzjoni finanzjata pubblikament.